Il-fatt li diversi bdiewa li għandhom art f'Marsa Xlok qed ikunu medda li jekk ma jħallsux ammonti kbar ta' flus titteħdilhom l-art il-ewwel u qabel kollox teddida eżistenzjali kbira għas-settur agrikolu. Hekk fisser l-isfidi li qed iħabbtu wiċċhom magħhom dawn il-bdiewa Melkin Borċ, il-koordinatur tal-Aqda Bdiewa TV f'kumment lil Net News fejn spjega li ċirkostanza bħal din qed tkun ta' spiss ħafna u għalhekk għandha tkun indirizzata mill-aktar fis. Sfortunatament din hija teddida kbira għas-settur kollu. Ġifieri din hija teddida eżistenzjali ngħidilha jien għas-settur agrikolu minħabba li qiegħda thedded ir-riżorsa prinċipali li għandu bżonn il-produttur, il-bidwi biex jipproduċi u biex jgħajjex lilu l-familja tiegħu jiġifieri l-art. Bdiewa li riċentement kellmu ma' gazzetta lokali spjegaw kif raġel qed jiddikjara li xtara l-art fejn jaħdmu huma talabhom 65,000 euro għal kull tom art. Inkella jaċċettaw ammont żgħar ta' flus biex jitilqu u ma jispiċċawx b'kawża l-qorti. Daqstant eluf huma ħafna l dawn il-bdiewa li esprimew id-disappunt tagħhom kif il-gvern għadu ma wettaqx il-weda li jagħtihom protezzjoni legali. Bdiewa oħrajn li tkellmu ma' Net News dwar dan qalu li minkejja l-kliem sabiħ il-gvern ħallihom għal rieħhom u daħaq bihom billi preżentalhom biss kliem sabiħ. Appell li għamlu wkoll il-koordinatur tal-Aqda Bdiewa TV. M'għandniex il-lussu tal-ħin għax il-sidien qegħdin itellgħu l-bdiewa l-qorti, il-każijiet fil-qorti qegħdin jipproċedu u diment li mhux se jkun hemm dan l-intervent legali tal-gvern dawn jibqgħu jiżdiedu u sfortunatament il-bidwi dejjem jibqa' jmur minn taħt. Min naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista diġà qal li gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech fost l-oħrajn iniedi skema ta' għajnuna biex bdiewa attivi jakkwistaw direttament ir-raba tagħhom b'self mingħajr interessi.